Il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qed jiġbor il-flus mingħand il-pubbliku sabiex iwettaq il-kampanja tiegħu. Grech ħabbar dan il-ħamis wara nofsinhar hekk kif permezz ta' pjattaforma online nieda kampanja ġbir ta' fondi. Kampanja li għaliha il-massimu ta' kontribuzzjoni waħda li wieħed jista' jagħti ma tistax taqbeż il-250 euro. Madankollu, mal-ewwel bdew jidhru affarijiet konfliġenti fil-mod ta' kif jingħataw il-flus. Minkejja l-massimu ta' 250 euro f'donazzjoni waħda, One News seta' jara kif wieħed minn dawk li għażel jagħti donazzjoni għamel donazzjoni ta' 1000 euro, 750 euro aktar mill-limitu stipulat mill-pjattaforma uffiċjali. Fil-messaġġ tiegħu fil-pjattaforma fejn fiha jistgħu jingħataw il-flus, Grech jgħid ukoll li dan il-ġbier ta' riżorsi għall-kampanja tiegħu jridu li jkun xempju ta' ndafa u trasparenza. Minkejja dan, Grech permezz ta' messaġġ ieħor viżiv sostna li l-kontributuri jistgħu jibqgħu anonimi. Għandkom iċ-ċans li tużaw pjattaforma diġitali li hija leġittima li anke b'mod anonimu tkunu tistgħu tpoġġu ammont żgħir kemm hu żgħir li tistgħu wkoll tażlu li ma jidhirx. Grech saħansitra qal li dawk il-flus li ma jintużawx għall-kampanja tiegħu għall-kap se jkun qed jgħaddihom lill-Partit Nazzjonalista. Il-bilanċ ta' dak kollu li ma nkunux użajna mill-flus illi se tkunu qegħdin tagħtu intom se jkun moti lill-Partit Nazzjonalista. Sitt biss wara tnedija ta' din il-kampanja, Grech kien diġà ġabar il fuq minn 15,500 euro minn 360 donazzjoni biss.